Preview. Preview. Merħba għattini episodju minn Zona Mondjali. Kena l-ewwel ġimgħa lob fit-tazza tad-dinja. Illum miegħi għandi l-ħija Ryan u lil Raven mis-Supporters Club tal-Brażil. Qabel xejn nsemmilkom u grazzi tal-li ħatiħdu sem f'dan il-programm. Kenna ġimgħa ta' lob interessanti, rajna l-ewwel xaħta ta' lob biex naraw kif ħadd iżvolġi din it-tazza tad-dinja. Qabel kollox, Raven, ħallik tintroduċi ruħek u tintroduċi naqra is-Supporters Club tal-Brażil qabel ma nibdew fidejk. Grazzi Raven, nixtieq ukoll ninkoraġġi xi forsi jekk hawn xi tal-Brażil li qed jaraw bħalissa ninkoraġġukom biex qed tissieħbu ma' dan il-klabb. Li qed tissemmi l-Brażil naħseb huwa starting point tajjeb hawnhekk. Ħafna pressure naħseb fuq il-Brażil, nemmen li fuq il-kaps preċedenti forsi m'għamlux lan li kellhom jagħmlu u qas fejn tidħol il-Coppa America, jiġifieri pressjoni tinsta' fuqhom. Din is-sena għandhom il-coach, għandhom il-Ancelotti li terġa' ħażid dik il-pressjoni fuq il-Brażil, però ġejna l-ewwel logħba kontra l-Marokk li spiċċat fidro u nistgħu ngħidu li dan il-grupp infetaħ berra hawnhekk Raven. Ara, il-pressjoni u l-medja Brażiljana dejjem tkun hemmhekk mill-bidu net, jiġifieri minn mindu l-Brażil spiċċaw inqalgħu minn mal-Kroatja fl-2022, sena biex sabu coach u president u tnejn li huma laqas għadhom hemm, Dorival Junior u l-President Rodriguez, u mbagħad ovvjament dal-aħħar sena għandna lill-Ancelotti. L-ħaġa mhux ħelti l-aħħar sena ta' sfad-dinja tieħu klabb tan-nazzjonali, dak mhuwiex ħelti għax inti jkun irid jara tkun jilgħab fil-friendlies, eċetera. Però iva din il-World Cup xita wkoll ta' kritika anke l-Brażil, anke mistoqsijiet lill-Ancelotti. L-ewwel ħaf mal-Marokk rajnihom verament l-ewwel ħaf diżastruż nista' ngħid, jiġifieri kważi sposra żiena, naħseb Ancelotti jipprova xi ħaġa imma ma rnexxietx. Ovvjament imnalla kien ukoll dak il-gol ta' Vini minn azzjoni kreata u bħala creator u nexxielu joġi fidru.
nemmen li fit-tieni ħaf il-Brażil kienu ssetjaw jisu Ancelotti li bidel dik xi ħaġa issetjaw. U l-Marok kien tefgħu lura, stajna ħtafna minn din l-opportunità, kien hemm chances ta' 3 goals ċerti, ġifieri l-Brażil naqsu dan, però jiena għedta bħal meta intervisti oħra illi Brażil-Marok ma kienx se tkun logħba faċli, min jirbaħ minnhom kien jirbaħ il-grupp, ġifieri opinjoni tiegħi dejjem ma kienx ħatkun logħba faċli. Li ma naqbilx ma' Ancelotti illi naħseb il-logħba Brażil-Marok l-ewwel 10 minuti naħseb li l-Endrick l-aħħar 10 minuti kellu jdaħħal l-Endrick naħseb kien jagħmel id-differenza fit-tim naħseb. Ryan, biex nsellimlek, forsi mill-li rajt Brażil-Marokku forsi jekk rajt xi friendlies jew xi logħbiet qabel il-World Cup mill-Brażil ġdelek. Mela l-ewwel nett lejla tajba lilek Wayne u lil dawk li qegħdin niseguna. Jiena biex inkompli wkoll ma' dal-aħħar punt, naħseb stennejt li kont se nara l-Endrick fil-ground fit-tieni taqsima nemmen li huwa plejer li speċjalment meta nqisu li meta f'dak il-ħin tal-logħb fejn jkun qegħdin jgħajjew il-plejers naħseb huwa plejer li jista' jagħmel differenza kbira. Ġifieri dak huwa punt li daqbel miegħu. Naħseb li kienet għalija waħda naħseb ntaqta forsi l-Ingilterra u l-Kroazja sepp waħda l-iktar logħob li kien mistenni minn dal-ewwel round meta nitkellmu fuq il-logħob ta' dal-ewwel round li kien hemm naħseb dik kienet waħda l-iktar mistennija. U nemmen li kienet logħba tajba ġifieri naħseb għalina l-Maltin li kienet f'nofs il-lejl jekk minn ser żbaljat intlabet f'nofs il-lejl naħseb naf ħafna li baqgħu imqajmin biex isegwuha u ma nemmenx li ddiżappuntat. Nemmen li l-Marokk ħarġu tajjeb ħafna fl-ewwel ħaf għamlu l-istudji tagħhom jgħidu hekk, rebħu nofs il-ground, kellhom nofs il-ground totalment merbuħ il-Marokk u hawnhekk ma jistax ma nsemmix il-Buadi li huwa plejer li ta' 18 sena letteralment għalija kien dominanti, plejer ta' 18 sena dik il-konfidenza li labbija jiġifieri hawnhekk bil-fors żgur li tinżemmi għax nemmen li nemmen li da għad ikun plejer li kompli jikber u jikompli jimmatura fuq dil-logħba biss minn dal rajna fuq dil-logħba kien plejer kbir. Ma ninsewx ukoll imma qed niftakar fi plejer ċentrali għal Marokk is-sena l-oħra qisu mhux skoni il-World Cup li għaddiet l-aħħar tazza tad-dinja tal-2022 kienu qisu jgħidu dal-istess hype fuq plejer Marokkin ieħor ta' nofs il-ground li fuq Unahi. Ma nafx jekk tiftakrux, forsi minn qed isegwi tiftakar kellu logħba tajba ħafna kontra Spanja speċjalment li anka l-coach Luis Enrique, kien coach ta' Spanja f'dik id-tazza tad-dinja, kien semmiħu qal li da Unahi stilla jiġifieri baqa' impressjonat bih u qisu mhux plejer li smajna daqshekk bih wara dik it-tazza tad-dinja. Rajt li ġelab mal-Marokk jiġifieri huwa plejer li għadu parti huwa parti mit-tim tal-Marokk, imma mhuwiex plejer li forsi stennejna li kellu jilħaq. Nittamaw li bda li rajna ta' Buadi huwa plejer li għalija għandu potenzjal kbir. Rebaħ nofs il-ground u meta ngħidu rebaħ nofs il-ground ma rebaħx nofs il-ground kontra kwalunkwe tim, rebaħ nofs il-ground kontra l-Brażil ta' 18 sena kien jilgħab dik il-konfidenza għalija punt huwa plejer li ma stajniex ma nsemmux. Mill-Brażil, ara, il-Brażil aħna hemm xi ħaġa meta nsemmu l-Brażil bħala tim nazzjonali jissu dejjem għandhom dawk l-expectations fuqhom jisom il-players Brażiljani nemmen li kull logħba kważi ħajlabu għandhom dak il-pressure. Il-tim tal-Brażil naħseb iġor miegħu jekk mhux l-iktar wieħed mill-iktar timijiet naħseb aħna li meta nassoċjaw daw xi World Cup naħseb huwa l-ewwel tim la ħafna l-nies ħajsemmu. Ġifieri għandek dik il-pressure tal-Brażil. Iva dal-aħħar jisu forsi kien hemm diżappunti, ma nemmenx li din logħba tal-Marokk iżda hija diżappunt. Nemmen li punt
kontra l-Marokk huwa punt tajjeb ħafna. Ma ninsewx ukoll li minn din il-World Cup għal dis-sena gruppi li fihom ħajkunu għadin jgħaddu 300 u mhux tnejn. Jiġifieri li bdew kontra ngħidu hekk u l-aqwa jew wieħed mill-aqwa timijiet Afrikani ta' lilhom għalija u s-Senegal. U ġabu dal-punt, naħseb kim huwa punt tajjeb għal Brażil. Issa ovvjament il-pressjoni taqa' ovvjament meta ħajġu mal-logħba kontra l-Ħajti hija logħba li hija mistennija li l-Brażil għandhom jerbħu b'mod komdu, għalkemm l-Iskozja ma rebħulhomx b'mod komdu, il-Ħajti jiena fil-opinjoni tiegħi taw logħba kbira kontra l-Iskozja li għalkemm forsi ħafna nistennew li ħajjilagħbu bihom taw logħba tajba ħafna. U mbagħad għandhom ovvjament dik il-logħba kontra l-Iskozja. Mhuwiex grupp faċli, 3 timijiet jiġifieri huma tajbin, imma nemmen li punt kontra l-Marokk huwa punt tajjeb ħafna biex jibdew din it-tazza tad-dinja. Jiena li rajt forsi diżappunt ma nafx tistax tikkommenta fuq di Raven. U ilha problema għal Brażil naħseb li hija nuqqas ta' number 9. Qatt ma kienet, ovvjament kien hemm Ronaldo Nazario, ma qatt ma kienet pożizzjoni li forsi players Brażiljani ibbrillaw fiha, però nemmen li x'kien tara forsi timijiet oħra. Il-Brażil naħseb għandhom lek ta' dak il-number 9 ta' dak il-striker jien. Ara, in-nuqqas ta' number 9 hija għadu jinħass ngħidlek il-verità, għalkemm il-Brażil hemm xmara ta' talent, players kbar daw ma ninsewx daw jilagħbu ma' clubs domestiċi imħallsin il-miljuni jibrillaw ma' clubs. Meta jiġu għan-nazzjonal qisu hemm it-teamwork hemm dik xi ħaġa li ma taħdimx. Dik actually jiġifieri illi nara. Milli n-nies ta' nara l'issa nofs il-ground għadu batut. Għandna biex għax hemm Guamare Spakweta ma' żbalji banali li rajna fl-ewwel ħaf ma tistennihomx mill-Brażil, ħarġu ħafna ħażin kif qal tajjeb ukoll Rajin. Inżid ukoll punt mill qal Rajin ukoll. Il-Brażil jiena nemmen ukoll wieħed b'xejn kienet logħba wieħed kienet ġust. Ir-riżultat di kienet l-ewwel logħba jibsa l-ewwel konfronti bes għall-Brażil mhux grupp faċli. Ħajti laqqas, Ħajti għadhom kemm rebħu qabel ma bdiet it-tazza tad-dinja rebħu lil New Zealand 4-0, ġifieri taħsibx li ħaniġru b'dak u b'ieħor, ġifieri llum daw it-timijiet żgħar ġifieri jituk logħba spiċċa dak iż-żmien. Issa il-Marokk kien nitfajt fuqhom għajnejja fuqhom is-snin, daw daħlu ħafna jilagħbu l-logħba Ewropea, logħba moderna, daħlu fis-Swiss League, daħlu fil-Spanja, daħlu fi Franza, jilagħbu ġifieri dawn huma jilagħbu l-logħba pratikament Ewropea. Ma ninsewx li huma l-iktar tim Afrikan javvanza, il-World Cup l-oħra daw qalaw semi-final minn Franza bil-ħniena għas kellhom jitilfu, se daw qalaw l-Ispanja, qalaw il-Portugal, ara fejn waslu. U nemmen li bħalissa it-timijiet Afrikani jekk din mhux it-tazza tad-dinja naħseb li oħra ikun hemm xi wieħed fil-finali. Ġifieri ma ninsewx li l-Marokk ħajtuhom biċċa parti wkoll World Cup oħra fit-2030 biċċa parti wkoll mill-World Cup. Ras it-timijiet sorpriża bħal il-bieraħ rajna il-Demo Republic of Congo u rajna l-Campo Verde wkoll akkwistaw punt fuq wieħed fejn Afrika. Jiena segwi n-nazzjonali ġifieri Koppa Afrika ġifieri nkun naf wieħed ukoll x'hemm. U s-Senegal kienu sfortunati, però ma kellhomx ħaqhom telfa ma' Franza. Ma' Franza ovvjament bil-brillazzjoni tagħhom Franza għadu tim saħtu kuntatt minn kull imkien irnexxielhom jissuperaw lis-Senegal. Naħseb hawnhekk nistgħu dduru fuq punt tajjeb hawnhekk li fil-fatt forsi rajna timijiet mill-Afrika, mill-Asja jibrillaw u timijiet mill-Ewropa li ddiżappuntaw. Jien naħseb fattur li diġà kont semmejt fl-ewwel episodju jista' jkun li forsi it-temperaturi u l-kondizzjonijiet jagħmlu dik id-differenza u hekk taħseb Rajn. Ara, jiena nemmen li meta tieħu kollox, jiġifieri naħseb waħda mill-affarijiet li
żgur mhux forsi se taffettwa. Ma ninsewx ukoll apart it-temperaturi l-logħob li ntlab il-Messiku qiegħed jintlab f'altitudni għolja ħafna minn għalija ma nafx hekk 2000 metru ġifieri ġifieri għandek meta l-aħħar li kont niċċekkja dwarha għandek bejn wieħed u ieħor 25% nqas tossiġnu f'dik l-altitude li jilagħbu li qegħdin il-grounds ta' New Mexico ta' Guadalajara. L-iżgur mhux forsi ovvjament se tħalli effett fuq players li mhumiex imdorrin jilagħbu f'dik il-klima, jiġifieri żgur mhux forsi se tħalli impatt. Jiena naħseb li dan huwa punt tajjeb li semmejt, ġifieri ma naħsibx kif Raven ukoll, ma naħsibx li għataw dak il-gap daqshekk kbir naħseb bejn il-pajjiżi, bejn daw il-pajjiżi. Jiġifieri jekk taqbad jiena jekk bad il-World Cup nemmen li dawk li msejħin ngħidu elit dejjem huma r-reġjuni tal-Ewropa u tas-South America. Imma nemmen li sissa din il-World Cup ma naħsibx li għalija ma brillawx, jiġifieri jekk permettu li ftit għax il-ħaqt ktibt xejn l-istatistika li mit-timijiet Ewropej għal din is-sena sissa minn dal-ewwel round kien hemm 8 rebħiet, ovvjament rebħa minnhom hija tal-Ingilterra kontra l-Kroazja fejn lagħbu żewġ timijiet Ewropej, 7 drojiet u 3 telfiet. Imma mbagħad meta għall-ewwel ngħidu għarajt u għatajja għax hemm dawn hemm 8 rebħiet, ma meta nżommu f'moħħna forsi anka id-drojiet li kien hemm ta' timijiet Ewropej, kienu ma naħsibx li kienu ħafna minnhom ma kinux mistennija, jiġifieri nsemmu d-dro tal-Iżvizzera mal-Qatar, id-dro tal-Olanda mal-Ġappun, fejn l-Olanda naħseb kienu ngħidu mhux l-iktar 3 timijiet favoriti, imma pjuttost kienu tim favorit. Id-dro ta' Spanja kontra l-Capo Verde, id-dro tal-Belġium mal-Eġittu. U ovvjament dik id-dro tal-bieraħ ukoll ta' bejn il-Portugal u l-Kongo. Ġifieri dawn huma naħseb jiena timijiet ta' nsemmu l-Kongo, Capo Verde, eċetera, li naħseb kulħadd stenna li eżempju Spanja ħajduru bihom jew l-istess ħaġa ħajġi mill-Portugal. Imma dan ma ġarax. Nasib l-istess ħaġa ġara wkoll ma' ċertu timijiet tas South America. South America li huwa reġjun prestiġjuż ħafna fil-futbol, ngħidu aħna minn is-sejjer żball mill-10 konfederazzjonijiet li jikkompetuna li 10 u jekk minn is-sejjer żbaljat bħala timijiet 10 eżatt. Minn 10 jekk kun żbalja tal-World Cup għaddew 6 awtomatikament, eżatt. Jiġifieri dak juri l-prestiġju li għandu dar reġuni ma l-istess rajna. Ma kienx qabel Ma kien eżatt. bil-playoff għax zitna t-timijiet għal 48. Eżatt. Dik-sena differenti il-format il-qualification. Eżatt. Imma l-istess firri dana meta inta għandek ngħiduha minn dis-sena minn 10 konfederazzjoni titlu 6 juri il-prestiġju li għandu dar-reġjun fil-futbol. U l-istess naħseb kien hemm daqsxejn sorpriżi l-Ekwador li għalija tilfu mal-Kosta tal-Lavorju, l-Ekwador li dik kienet sorpriża li speċjalment l-Ekwador kien se żbalja ġew it-tieni fil-kwalifikazzjoni. L-Ekwador ġew it-tieni fil-qualifiers, ġifieri tajbin ġifieri ħafna, ġifieri kienet sorpriża kien mal-Kosta tal-Lavorju, imma l-Kosta tal-Lavorju wkoll mista tarmihom daw ukoll avvanzaw fil-Koppa Afrika. Ma ninsewx li l-Koppa Afrika li għaddiet, mhux li għaddiet għax saret il-Marokko rebħu l-Marokko, rebħu wkoll il-Kosta tal-Lavorju wkoll, dawn min jara n-nazzjonal bħali dawn l-affarijiet ikun jafhom. Disappunt kbir għall-Paragwaj, l-ewwel logħba tal-Paragwaj jiena ma nafx hekk. Il-Paragwaj narahom jilagħbu, il-Paragwaj ma jilagħbux hekk. Orajt ma kienx tim ta' fuq il-klassifika tal-Ponobol ta' fuq, imma laqas huwa tim li jilagħab hekk, dejjem nara tim il-klassifika. Però rajn li qed tgħid inti mill-lok li rajna jien opinjoni tiegħi s'issa, Brażil Marokk kienet waħda mill-kbar. Għandek Olanda Ġappun li nemmen l-tnejn huma anke l-Ġappun jiġifieri ħajkunu hemm ħajaslu jaf ikun tim sorpriża, u ovvjament il-logħba li rajna l-bieraħ il-Kroazja mill-Ingilterra. Il-PO veru l-bej drojiet u għalissa sakemm tinfetaħ il-World Cup u mbagħad ovvjament taqbes ir-rounds naħseb jiena mbagħad tibda tara
dak il-lob dirett ta' konfronti diretti. Eżatt. Naqbel miegħek 100%. Jiġifieri issa ovvjament dan it-tieni round qisu l-ewwel round naħseb speċjalment meta timijiet naħseb jafu li hemm ċans li anke jgħaddu tlieta mill-grupp jekk inti tkun wieħed minn naħseb ħatkun affettwat ukoll anke fil-mod ta' kemm inti qed toqgħod kawt ma' dawn l-ewwel lobiet. Ma ninsewx li t-tazza tad-dinja issa ovvjament ħajkunu żdiedu l-lob fiha wkoll għal żdied round ieħor, jiġifieri u dawn huma players. Għandek 40 logħba iktar li t-tazza tad-dinja preċedenti, mhix ċajta, daw il-plejers mobbijin daw kellhom staġuni b'sin, staġuni Leagues, Champions League, Coppa Libertadores, Coppa Li kollha żdiedu wkoll bħala logħob. Exhaustion. Exhaustion hemm qiegħda daw kollha żdiedu. Jif fi Franza rajta meta kollha Franza żdiedu kontra Senegal kien hemm ħafna players ta' Franza ovvjament jilagħbu mal Paris Saint-Germain l-istess kellhom staġun twil waslu sal-aħħar ta' Champions League. L-aħħar baqgħu tal-aħħar ġimgħa. Eżatt, players bħal Ousmane Dembele jew Dewey kienu ħafna sappar l-logħba li għaddiet kontra is-Senegal. Fortunatament għal-Franza għandhom skwadra kbira, għandhom kieku jkolli ngħid għandhom ġixtinijiet biex li kapaċi tazza tad-dinja biha. Għadhom intatti minn kull imkien Franza hemm mill-2018 jien li ngħidha li anke fuq televiżjonijiet qed jikbu l-istorja u għandhom biex jerġgħu joħduha. Eżatt, jien hekk naħseb jekk ikolli ngħid forsi nieħu pożittiv mit-timijiet tal-Ewropa ikolli ngħid li Franza, l-Ingilterra u anke n-Norveġġja impressjonawni. Tgħid li n-Norveġġja lagħbu kontra l-Iraq. Kulħadd itik logħba. Stax intara Ma tista' teskludi l-ħadd. Jiġifieri u kienet ħaġa sabiħa wkoll naħseb li hawnhekk insellem il-Landru li ħaseb li ħajkun id-diżappunt ta' tazza mondjali, però Erling Haaland fl-ewwel logħba tiegħu tal-World Cup daħal skurja żewġ goals dawn. Forsi ħandur għal-players issa, rajn diġà semmejtilna forsi player li laqtek, Raven minna ħatijak, forsi player li laqtek minn dak li rajt issa. Fimni, player li laqatni dak ta' 18 sena tal-Marok, iwa laqatni ħafna, Hakimi għadu hemmhekk ukoll, jiġifieri daw tinsewx jiġifieri player żgħar u Mbappe għadu hemmhekk ukoll jiġifieri tista' tgħid kollox, però dak it-tfajjel ta' 18 sena iwa laqatni ħafna laqba brillanti, eċċellenti, kif qal tajjeb Ryan konfidenti, dik il-konfidenza dak inżel mal-Brażil konfidenti mhix normali. Jiġifieri naħseb wara da jekk ma jirrovinawx bil-flus għax il-plejers illum il-ġurnata mħallsin il-miljuni ma jirrovinawx bil-flus għab li jara x'talent jista' jtina dan il-plejer. Jiena ikolli forsi nsemmi plejer diġà semmejthom qabel hemm l-Eġittu kontra il-Belġium, jien naħseb ix-xogħol tal-Eġittu ma nafx ikajtu jiex il-logħba, però għamilha Ashur, winger tal-Eġittu, jilgħab ġol Eġittu stess li kellu staġun brillanti hemmhekk kien spiċċa it-top scorer. Però iva naħseb l-Eġittu kollha forsi nixtieq insemmihom bħala is-sorpriża tiegħi hawnhekk. Ma nemmenx li kellhom jitilfu kontra il-Belġium logħba kbira tista' tgħid li kellhom penalti fl-aħħar, però dik hija diskussjoni oħra. Jiġifieri aħna sa dawn il-pajjiżi tal-Afrika u tal-Asja verament urew li x'kapaċi jsarfu hawnhekk ukoll ma semmejniex konna tinsemmu t-timiet tas-South America diżappunt kbir li kien l-Uruguay kontra l-Arabja Sawdita. Minn hawnhekk nixtieq insemmi wkoll il-gwerra tal-Arabja Sawdita li għamel verament logħba kbira. Għam disappunt minnaħa ta' South America, xanka l-Uruguay, disappunt kbir, issa għalfimni Saudi Arabia anka l-flus din kollha hemm, tafx inti, eccetera, u daw qed jinvestu għandhom il-flus u jixtru players blamment, joffrulhom kemm iridu, u issa ovvjament ħajospitaw it-tazza tad-dinja ta' 2034.
Ġifieri daw iridu jkabbru n-netwerk tagħhom u jridu juru minn x'joffru. Issa barra minn hekk qed issemmi wkoll it-timijiet Afrikani, nemmen l-Afrikani tant kemm avvanzaw. U hemm ċerta wkoll pajjiżi Afrikani li s-soltu dejjem jaslu bħal Niġerja, bħal Kamerun li mhumiex qegħdin hemmhekk daw dejjem ikunu hemmhekk, kemm avvanzaw in-naħa ta' fuq tal-Afrika għandek l-Arġerija vera tilfu labu ma' tim kbir ukoll. Għandek bħal Marokk, bħal Eġittu. Is-South Africa naħseb posthom ma kienux hemmhekk għalkemm ġew draw illum ma naħsibx li posthom kienu hemm naqsu ħafna. Imma anka daw il-pajjiżi ġodda li daħlu tal-Afrika kemm avvanzaw ukoll u ngħidlek li għadha pitada kulħadd tgħallem logħba tal-balun. Insegwu wkoll it-tazza Asjatika jien rebħu għal-Qatar sena wara t-tazza tad-dinja u kemm jilagħbu tajjeb ukoll anke dat tim ġdid ukoll daħal minn hemmhekk l-Uzbekistan, eċċetera, ġa daħal il-Ġordan. Orajt mhux timijiet bħal daw l-istil li semmejt inti wejn imma hemmhekk ikunu jtuk logħba sew imqarwa qawdru għalihom biżżejjed. Le, eżattament. Forsi tisemmu dan it-temijiet, ħasa sirilek. Ryan, taħseb li rajt forsi xi tim underdog li kapaċi jasal li jgħidu sal-kwarti tal-finali jew aktar minn dak li rajt sissa? Ara, mill-li rajt sissa ma naħsib xorta nemmen li s-saħħa tat-timijiet ngħidu hekk li huma li hija Franza, l-Arġentina, l-Ingilterra, jisom daw li kienu mistennija naħseb xorta għadhom l-iktar b'saħħithom. Jiena nemmen li l-Marokk jerġa' jkollhom fl-opinjoni tiegħi hemm ċans li jkollhom ran tajba, jiġifieri jaslu x'as-semifinali jew le, ma nafx dik bħalma waslu l-aħħar edizzjoni fl-2022 ma nafux, imma naħseb li l-Marokk għandhom fejn ikollhom spinta tajba. L-Eġittu laqtuni ħafna kontra l-Belġu, jiġifieri naħseb li l-Eġittu issa jaslu sal-kwarti tal-finali, naħseb li hija possibbli min-naħa għall-Eġittu wkoll li forsi ma kinux daqshekk mistennija. Bħala timijiet oħra sissa ma naħsibx li nista' ngħid ara xi tim daqshekk forsi mhux mistenni li jiena ngħid li naħseb impressjonant daqshekk li jistgħu jaslu għall-kwart tal-finali, ma issa it-tieni round nemmen jiena jgħod ħafna iktar it-tieni round qishom speċjalment dawk it-timijiet issa li ma kisbux l-ewwel riżultat favorihom żgur li jridu joħorġu jippruvaw jiksbu issa dawk il-punti, jiġifieri naħseb dat-tieni round se jgħallimna ħafna. Ħanejdu, sorpriża oħra li ma sebbejniex għalija hija tal-Awstralja mat-Turkija li kienu ħafna li qegħdin jaħsbu li daw jgħidu li t-Turkija tawhom l-isem ta' dark horses kważi kienet jgħidu ta' dan għal dan it-tournament, jiġifieri li tilfu tnejn b'xejn mal-Awstralja u bażikament tista' tgħid li ma kien alright, iddominaw il-possess tal-ballun ħafna t-Turkija, ma naħsibx li kellhom dawk clear cut chances ħanejdu hekk li forsi stennejna. Naħseb li din hija sorpriża, kienet pjuttost sorpriża. L-Awstralja jiena naħseb nixtaqt insemmihom għax verament laqtuni kif labu, jiġifieri labu dik il-logħba kompatta fuq wara labu logħba difensiva imma kienu qed joħorġu kontrattakki tajbin ħafna, kienu perikolużi ħafna fuq il-kontrattakki. Naħseb nista' ngħid li wieħed mill-iktar timijiet li s'issa rajt perikolużi fuq kontrattakki, anka forsi l-pace li għandhom, jiġifieri meskurjaw gol tajjeb ħafna. Naħseb xtaqt insemmihom ukoll. Issa naraw, issa dan it-tieni round. Jiena naħseb bħal-Awstralja, l-Awstralja l-aħjar riżultat li kellhom kien is-semifinal ta' 2006 World Cup. Meta kienu nqaraw bl-extra time ma' Taljani. Minn hemmhekk l-iktar riżultat li ġabu avvanz huma fit-test tad-dinja, huma kibru u huma m'għadhomx jilagħbu fl-Oċeanika li dejjem ikunu kwalifikati kważi qed jieħdu parti sada
L-Awstralja qas nseħħlu pajjiż jien huwa kontinent bil-kobor li għandu. Jiġifieri u daw xorta qed jilagħbu l-logħba ġol Asja huma jikkwalifikaw mill-qualifications tal-Asja. Issa rigward it-Turkija jiena naqbel, però ovvjament iżżomm kemm iżżomm possess tal-ballun dil-Brażil tiġri ħafna. Ovvjament ta' ġo xibkajut. Issa, it-Turkija naħseb jiena xorta naqsu ħafna, anka kif tifnixxew il-ballun, eċetera. M'għadux dak it-tim tat-Turkija ta' 2000 jiena ifhimni intom ma tkun żgħar. Niftakar it-tim tat-Turkija ta' 2002 it-tim ta' Hasan Sass jew ta' Rushtu. Ġifieri kien tim kbir, il-Brażil kien fil-gruppi 2-1 konna rbaħna u niftakar irbaħna semi-final 1-0 Ronaldo fl-80 xi ħaġa skur jekk kienu ħabtuna mezz. Dak naħseb kien l-aħjar tim tat-Turkija li kien hemm ta' 2002. Ġifieri naħseb dak it-tim m'għadhom ma rreplejsjawx. Però jiena ma narax li t-Turkija naħseb jiena kemm iddominaw ma narax li se javvanzaw ġifieri ħafna. Naqbel ħafna ma Ryan li qal il-Marokk ħajaslu, naħseb li jkunu hemmhekk. Jiena niftakar tgħidu l-predictions tagħkom jiena dejjem għadni ngħid Spanja u Franza jkunu hemmhekk. Niftakar 4 snin ilu ġimgħa qabel il-World Cup meta kont fuq dan l-istess programm Antonello kien qalli Raven qalli min tara final qalli għatlu jew Arġentina Franza jew Brażil Franza u kont tajta wkoll Arġentina ġifieri Franza. Ovvjament ġgantesk dejjem ħajkunu hemm. Però jista' jkun jagħti każ li sa semi-final jersaq lek tim sorpriża. Għaliex le fehmni xi ħaġa sabiħa li jkun hemm xi tim ġdid ukoll finalist. Jiena ra kemm jimma l-Brażil, però gburi li Malti, għax kieku jiena Malti mhux qiegħed hawnhekk. Imma ovvjament nieħdu pjaċir ukoll anke bdew it-timijiet iż-żgħar illi jagħmlu ħoss daħlu l-ewwel darba jipparteċipaw u jagħtu logħba wkoll kbar. Jiena naqbel magħha ġifieri perfettament. Anke li jkollna xi ħaġa ġdid, anke xi ħaġa ġdid li ħadd tad-dinja, pereżempju l-Marokk, jiena ma niddejjaq xejn. Li naħseb hija xi ħaġa sabiħa ħafna li pereżempju li rajna l-istorja tal-Capo Verde kontra Spanja l-goler tagħhom Vozinja jidilli li mill-lejl għal-nar l-Instagram followers tiegħu minn 41,000 taraw 12 miljun, ġifieri tieħu gost tara dawn l-istejjer. Forsi fis-semifinali kollha tisemmu previżjonijiet ta' kważi finali, semifinali, pajjiż li ngħidu jiena stennejt li ħajkunu fis-semifinali li ma semmejniex huma il-Portugal li diżappuntaw kbir kontra id-DR Kongo u għawek ħasasikom mistoqsija waħda. Ma probli ħataraw ġejja, imma taħsbu forsi li wasal żmienu Cristiano Ronaldo u taħsbu li iktar mill-li jgħin it-tim iktar qed jisu u għaj nizzel il-level ta' tim fejn jidħlu l-attakki. ħanajdlek, meta għanti tonfoq player, aħna l-lum ħanajdlek il-Brazil, per ħanitkellem fuq il-Brazil. Għandek il-Brazil għandek ġenerazzjoni, jiena meta mmur nifittex ir-riċerka mill-1900, fil-bidu tal-1900 tal-lum, 50s, 70s, etc. Għandek ġenerazzjoni wara oħra. Issa il-ġenerazzjoni li qed tikber għat-timijiet Brażiljani fosthom ukoll dan Ronaldo, eccetera, inxorta Ronaldo panejt, Ronaldo tal-Brazil, unika Ronaldo fid-dinja, il-plejer ma jitkejjex bil-bank account u ma jitkejjex bil-suċċess. Dik l-ewwel ħaġa, xkultant u ngħidu dak kemm għandu paga u nnefħuh. Issa l-Portugal qed jagħmlu żball, il-Brażil għamlu żball fi 2014. Meta tim jibbasa fuq plejer dak huwa l-ewwel żball kardinali. Nemmen li jekk il-Portugal jilagħbu mingħajr Ronaldo, ngħidlek li avvanzaw. Jiena hekk tal-opinjoni tiegħi, plejer tajjeb, għadu jilab, well and good, imma meta t-tim jiddependi jew iriduh bil-forsi skur jew biex jideru, naħseb jiena dak huwa żball meta t-tim jiddependi isu jitmandaw it-tim. Jiena anke l-World Cup li għaddit l-oħra, dispeċini ngħidilkom ma ġobni xejn, jekk is-supporters imorru jekk il-players imorru xejru s-supporters u qabotu daħal ġewwa, isni anke l-coach li ma jkellimniex għax li jiena nagħmel irrid minix ma daw jiena mhux parti mit-tim. Le jekk ikelmek il-coach huwa missierek u titobdi lil kulħadd, lil kull plejer.
Jiena naħseb meta it-tim kif qed nerġa' ngħid illi jiddependi fuq plejer wieħed huwa ħażin. Xi punt żgħir ukoll li nixtieq ukoll insemmi naħseb tim ukoll li ma semmejniex jekk tippermettili Ryan huwa wkoll il-USA. Il-USA jisom labu l-ewwel logħba vera ċelebraw l-ewwel rebħa tagħhom terba' b'xejn qatt ma rebħu erba' b'xejn tazza tad-dinja kemm ilhom jeżistu fit-tazza tad-dinja minn 1994. Dak kien l-ewwel tim jiġifieri tagħhom dak kien ħajspitaw it-tazza tad-dinja tan-94 qas biss kellhom tim tan-nazzjonal għax huma mdorrin ikollhom l-American football tagħhom. Ovvjament taħt din il-pressjoni politika u taħt Trump naħseb li jippruvaw javvanzaw kemm jista' jkun. Naħseb l-unika tim għalkemm il-Mexico jilagħbu però jiena naħseb li qed jagħtu mbuttatura impressa fuq l-Amerika biex javvanzaw. Jiena hekk qed nara illi għandu suspetti li ġej li l-Amerika jippruvaw javvanzaw kemm jista' jkun. Ovvjament fejn tidħol l-Amerika u maħus country. Naqina Sfortunatament naħseb il-politika ovvjament hemmhekk tidħol xi ftit naħseb naqbel miegħek hawnhekk. Nefhem, jiena naħseb li sfortunatament naħseb dil-World Cup u anke l-World Cup tal-Qatar kien hemm ħafna kwistjonijiet politiċi dwarhom. Niftakru l-World Cup tal-Qatar kien hemm il-kwistjoni tal-ħaddiema, tas-sigurtà tal-ħaddiema li kienu għedin jaħdmu fl-stadiums, eżempju, u l-World Cup ovvjament kwistjoni sħiħa politika, anka speċjalment fejtlu visas biex niftehmu biex membri tal-istaff, players, supporters, eccetera, li ma jistgħux jitlu fil-pajjiż, naħseb li hija xi ħaġa li forsi naħseb li kemm ilha li bdiet il-World Cup isa qed titatta naqra ma naħsibx li xi ħaġa li m'għandniex insemmu li kemm ħafna supporters li laqas biss setgħu jitilgħu jivvjaġġaw biex ikun jistgħu jsegwu t-tim tagħhom. Ngħidu aħna il-biljetti esaġerati, il-flus tal-biljetti esaġerati, esaġerazzjoni kbira. Eżatt. Jiġifieri naħseb li hija hemm kwestjoni u naħseb li dil-kwestjoni politika kollha naħseb qiegħda titfa' ħafna pressure fuq it-tim tal-Amerika nnifsu. Jiġifieri issa dil-kwestjoni politika kollu hemm pressure kbir fuq it-tim tal-Amerika biex javvanza biex ngħidu aħna anke stennija ġol Amerika stess, jiġifieri jekk taraw forsi daqsxejn intervisti li jsiru anke l-supporters jew in-nies Amerikani għandhom stennija li dan it-tim se javvanza tagħhom, jiġifieri hemm ċertu pressjoni fuqhom ukoll. Naħseb hija World Cup mimlija tensjoni politika li qiegħda tieħu mill-futbol għaliex fejn għaddejna għax qiegħda tieħu mill-futbol, imma Jiena naraħa World Cup bejnietna tistgħu ma taqblux miegħi, jiena naraħa World Cup ta' Trump kif saru l-affarijiet anke minn mal-FIFA u kif dajru fuq id-deħ jidher il-FIFA vera ma naħseb minn taħt speċjalment qed tinsemmu taħt il-konflitt politiku u t-tim Amerikan jiena lek qed ngħidlek li l-Amerika jafu jippruvaw jafshom biex jagħmlu ċerta ħoss. Ma ninsewx ukoll li l-FIFA dejjem kienu kontroversja kif intażlu, eżempju niftakar ta' 2006 kif intażlet il-Ġermanja għadha sal-lum dik, kif intażel 2018 Russja dik kellha tospita l-Ingilterra, dik l-Ingilterra kellha tospita 2018 World Cup daqqa waħda bububu ma nafx ġara ħadwa Russja. Naħseb daħal Putin bħalma ġara mbagħad il-Qatar. Mbagħad marru lejn il-Qatar, eċetera, komplejn nimirħu. Issa, tippermettu li wkoll insemmi l-World Cups dejjem hekk saru. Issa għandek 2010 ħassir ġennata kbira, ħassir qatt ma kienet fi 3 kontinenti differenti u 6 pajjiżi differenti. Għandek l-Arġentina u l-Urugwaj jiena li għandha ssir hemmhekk għax l-ewwel 100 sena saret l-Urugwaj għalmenu l-ewwel żewġ timijiet finali fin-1930 Urugwaj-Arġentina. Ħajatu biċċa wkoll il-Marokk u l-Spanja l-Portugal biex jgħalqu ħalq il-kulħadd il-kontinenti kollha tawhom biċċa. Ħalli il-2034 pajjiż sieħ waħdu is-Saudi Arabia ospitaw. Ara daqsxejn kif jaħdmu minn qabel dawn l-affarijiet.
Ovvjament hemm kontroversji oħrajn, aħna ma tantx niftakru l-plejtu twilid, imma kontroversja kbira anke kif kienet intlabet 1978 World Cup taħt il-gvern tal-Arġentina u l-pressure li kellhom u kienu ħaduha huma. World Cups oħrajn bħal 1934 meta kienu rebħuha l-Italja u 1938 tarabħuha l-Italja wkoll taħt il-gvern ta' Mussolini, kienu jgħidulhom l-Italjani ara ma tilabux magħhom u tirpulhom. Kienet ġa tinħass il-gwerra tat-tieni gwerra dinija parti l-Olimpjadi tan-1936 f'Berlin kienet propaganda nazista daw l-affarijiet fl-isport jeżistu l-konflitti politiċi, u mbagħad ovvjament fl-ewwel ta' Settembru tan-1939 kulħadd jaf ġara meta Hitler invada l-Polonja u mela bdiet l-ewwel it-tieni gwerra dinija. Daw l-affarijiet dejjem xeklu tapnu l-isport u sfortunatament taħt din il-World Cup ukoll daw dejjem kienu bħal kelbu qattus l-Iran u l-Amerika, imma ovvjament dan l-isport suppost United the World ikollok daw it-tip ta' konflitti kif qed titkellmu inti, ċerta visas ma jidħlux, dak ir-referi somalu jisommu qawaċċajt, ħarġu l-viża ħajħallsuh xorta ma nafx għal xiex, ma nafx għal xiex isiru daw l-affarijiet, ġifieri. Totalment skuża ngħidilkom disgustat. Le, għad iżapport kbira, illum stess rajt intervista ta' Remi, l-istrajka tal-Iran, li illum li qal li minħabba li huma training camp tagħhom jeżil Messiku minħabba ovvjament problemi tal-Amerika. Il-lob tagħhom li jkollhom ġol Amerika, ġifieri l-maġġoranza tagħhom jispiċċaw jaslu ġurnata qabel il-lob bla training xejn jaslu għajjenin. Jiġifieri kollox, sfortunatament kollox jetem biex jippruvaw jgħaddu l-Amerika, jkolli ngħid, u forsi pajjiżi bħal-Iran jagħmlu iktar diffiċli milli jistgħu biex ma jgħadduhomx. Sfortunatament affarijiet li mhux l-ewwel darba rajnihom u ħanibqgħu narawhom fl-opinjoni tiegħi. Naħseb biex nsemmi xi ħaġa naħseb li l-inħam il-politika x'issa dik hemm semmejt dal-punt tal-Iran. Naħseb din qiegħda taffettwa ħafna wkoll il-futur finti kont semmejt li klima wejn qabel. Naħseb xi ħaġa oħra li qed taffettwa huma d-distanzi. Jiġifieri għalkemm dil-World Cup ovvjament ħafna minnhom qegħdin bbażati ġol Amerika bħala training camp u jilagħbu xorta waħda ġol Amerika, ħafna minn ovvjament hemm dawk li tilagħbu l-Messiku wkoll u l-Kanada għandhom training camps hemmhekk. Għand distanzi kbar, jiġifieri hemm ħafna timijiet li jekk taraw id-distanzi li qegħdin jivvjaġġaw huma distanzi fejn inti qed taqsam iktar kobor milli kieku qed taqsam l-Ewropa min-naħa l-oħra biex niftehmu. Jiġifieri din żgur mhux forsi set influence anka il-players il-futbol li qed jilagħbu, jiġifieri daw ħafna players kif għandna ġejjin wara staġun. Diffiċli staġun domestiku li wkoll żdiedulu l-lob, do aħna Champions League, li żdied il-lob ta' Champions League, jiġifieri ħafna players għajjenin, din mhijiex xi ħaġa li tgħin li inti wara jekk kien qed tittrejnja f'post li mbagħad għandek tivvjaġġa fit-tul biex tmur tilgħab il-logħba tiegħek. Differenza ovvjament minn dak li kien hemm anke l-Qatar fejn ħafna mill-istadiums ovvjament huwa pajjiż żgħir u l-istadiums kienu fil-viċinanzi ta' xulxin, jiġifieri hija xi ħaġa wkoll li din qiegħda taffettwa, nemmen li qiegħda taffettwa u kważi naħseb ngħid jiena taffettwa daqshekk mhux iktar mill-klima nnifisha. Jiena naħseb ukoll kif qed tgħid tajjeb inti Ryan, apparti l-klima l-ħaġa ġennata biex tagħmilha l-kontinent kollu tal-Nord Amerika, msu tal-ġeografija, indem konfort il-ġeografija. Biss l-Amerika minn East to West għandek 4 sigħat kien differenza, mhux xajta ġifieri, minn Washington sa San Francisco jew California. Ġifieri applassek għandek il-Mexico, l-Amerika u għandek il-Kanada, għandek lej Vancouver, mhux xajta lej West Pacific Ocean, in-naħa tal-Alaska. Ara x'kobbor ġifieri jiena naħseb iju dak jaffettwa u jaffettwa bil-kbir. Jiena ma naqbilx il-tazza tad-dinja għandha tkun shared ma' pajjiż ieħor, hawn min jgħid minħabba finanzjarjament għax ma jifilħuhiex, jiena ma naqbilx il-Qatar filħuha, s-Sawdi jifilħuha, naħseb l-Amerika kien jifilħuha waħedhom ukoll, mhix problema.
Mexico saret għat-tielet darba, apparti darbtejja weħidhom u dana, l-ewwel World Cup li saret kienet Korea Japan 2002. Qatt ma kien hemm tazza tad-dinja maqsuma fit-tnejn, kienet il-South Korea u kienet il-Ġapan. U mbagħad niftakar kien sar kol prova il-Euro Cup 2004 kienet saret Ukraine Poland. Min hemmhekk bdiet tiġifieri din il-ħaġa. Jiena però ma naqbilx daw vjaġġi matwal li għamaret meta saret il-Brażil vera l-Brażil kbir, imma almenu fl-istess pajjiż xorta li twal fil-Brażil xorta l-Brażil ikbar mill-Ewropa darbtejn. ħafna mill-ikbar bliet intieħdejxu xi fil-kosta. Għandek Rio, għandek San Paolo, minn San Paolo Rio għandek sija aeroplan li se tivvjaġġa, ma l-Brażil ovvjament huwa kbir. Imma jiena ma naqbilx li l-World Cup għandha tkun maqsuma. Ma naqbel miegħek jiena naħseb kif semmejt tal-Euro, naħseb li tal-Euro dik kienet xi ħaġa li jiena naħseb kienet aċċettat meta kienet Poland Ukraine huma żewġ pajjiżi ħdej xulxin u huma żewġ pajjiżi eżempju huma żgħar, jiġifieri żgħar ma meta tqabbilhom ma daw il-pajjiżi ma' pajjiżi oħra id-distanzi għalkemm kienet maqsuma bejn żewġ pajjiżi ma kienux distanzi twal. Le, jiena ma naqbel miegħek jiġifieri ma naqbilx li tazza tad-dinja għandha tkun ospitata minn iktar minn pajjiż wieħed sakemm ovvjament dan mhumiex pajjiżi forsi li m'hemmx distanzi bejnietom jiġifieri kieku eżempju dik il-World Cup kellha tinqasam eżempju ngħidu bejn Spanja u l-Portugal biss għall-argument xi ħaġa bħal dik ma assolutament kieku xi ħaġa m'għandix tkun problema jiġifieri imma jiġifieri trid tqis ukoll il-ġeografija ma tista' jiena bħala persuna ma naqbadx ngħid ma naqbilx li għandek iktar minn pajjiż wieħed, imma trid tqis il-ġeografija. Hemm differenza kbira meta inti tgħid anke South Korea u Ġapan, hemm differenza kbira bejn daw il-pajjiżi u meta issa nitkellmu fuq Kanada. Issa jiena il-World Cup li ġejja fit-30 hija l-ikbar ġurnata li qatt saret, 3 kontinenti, 6 pajjiż differenti. Il-lob se jibda naħa ta' South America mbagħad titla' lejn l-Ewropa eċetera lejn Marok. In-nies fiha taqbad mul, dak il-biljett ħajkun f'dik hemm, dak il-biljett u jekk ħatavvanza ħataqsam oċean, jiena meta minn Ruma Rio de Janeiro 10 sigħat nagħmilhom fuq l-oċean biex naqsam l-oċean, ġifieri ara x'kobbor hemm 10 sigħat flight fuq il-baħar biex tmur il-dik in-naħa. Però l-Marok jien pereżempju jindispeċini ngħid il-Marok ilhom jimbuttaw il-filefa, ilhom japplikaw biex daw jospitaw it-tazza tad-dinja waħedhom. Ma nafx għalfejn ishom qatt isew għax mhux maħbub magħhom il-President tal-FIFA, ma nafux jiġifieri, imma il-Marok dejjem ippruvaw dawn investew fit-tim nazzjonali, investew fil-grounds għandhom plejers li labu l-Logħba Ewropea u daħlu kullimkien, ippruvaw tawhom il-Koppa Afrika u tawhom is-sena l-oħra wkoll it-tazza tad-dinja ta' tfajl iktar under 17. Dik u tawhom biċċa jsom biex jalqulhom bħalhom għandna għad 2013 World Cup. Dal-pajjiż kien jiflaħ ġifieri li ssir it-tazza tad-dinja hemmhekk. U naħseb ikun it-tieni wieħed għax l-ewwel darba saret is-South Africa ma jidhirlix li qatt saret u kien isir ukoll ġo pajjiż ukoll Afrikan. Forsi li xi ħaġa li mbagħad tmur kontra ngħidu pereżempju ġara fil-Qatar fl-2022, ovvjament Qatar mhux pajjiż li għandu kultura ta' futbol, però meta taqbad pajjiż li m'għandux l-infrastruttura biex jospita t-tazza tad-dinja ittieħ l-opportunità jibni ħafna stadiums ġodda li jiġri sfortunatament ħafna minn dawn l-stadiums qas jibqgħu jintużaw. Jiġifieri deċiżjoni forsi hija ngħidu niddefendihom ftit ma biex nisema tet kontinenti, però forsi nemmen li għandha ssir bejn ġiex pajjiżi f'każ li l-infrastruttura mhix adekwata u ħadd tispiċċa li wara tispiċċa tazza tad-dinja qas jibqa' jintuża bħal meta naraw fil-Qatar u probbli naraw fl-Arabja Sawdita. Wayne, jiena kien ngħidlek fuq il-biċċa xogħol tal-pajjiż wieħed jew tnejn. Daw il-Qatar, daw il-flus laqqas jafu se jagħmlu bihom. Daw għalihom mhux problema, il-flus mhux problema, daw multibiljonarji jekk mhux żiljonarji mhux biljonarji. Jiġifieri mbagħad qalu dik id-domanda qaluha wara tazza tad-dinja
se jagħmlu bjom daw it-tip ta' stadiums qatt ma rajna bħalhom fid-dinja, stadiums bombastiċi bl-air conditions, isħana tremenda għal volja hemmhekk kien f'Diċembru ġifieri xorta bisħana bl-air condition, daw jiġu għala bibhom mill-flus, daw l-importanti li ospitajnija u lejna l-pajjiż illi ġisu number one fid-dinja anka li fimni it-tazza tad-dinja meta ssir ukoll huwa wkoll mod kummerċjali għal pajjiż għat-turisti. Jiġifieri huma ppruvaw biex ilaħqu ma' pajjiżi tal livell Ewropej, eċċetera. Però naħseb jiena għall-infrastruttura u affarijiet hekk, jiena kont nemmen li avvanzaw it-tim tal-Qatar jinvestu fit-tim tal-Qatar fil-fatt, sena ta' wara ġew ospitat il-Qatar it-tazza Asjatika u reput-tazza Asjatika. Ma nafx kif mirakulosament daw wara mill-inqalgħu mill-ewwel mill-gruppi mit-tazza tad-dinja sena wara saru champions tal-Asja. Fil-fatt ġaqalgħu l-ewwel disfatta wkoll kważi fimni ma rajnihomx il-Qatar speċjali laqqas din it-tazza tad-dinja, però ma naħsibx li x-xejkiet hemm għandhom problema daw l-affarijiet ta' flus. Qabel ma nikkonkludi, daħluna xi kummenti, Brady Buġeja għek nsellimlek, jedina proset Raven, kull meta nsegwik analiżi dettaljata korretta fuq il-Brażil u l-istorja ta' tazza mondjali. Temmen, għawek isaqsik, temmen li l-iskwadra rappreżentata tal-Brażil hija zbilanċjata, per eżempju, fullbacks m'hemmx options, anke bħala attakkant tal-kaxxa, Igor Thiago biss. U ħaġa oħra, l-istil ta' futbol qed naraw differenti tal-Brażil, qed naraw differenti tal-Brażil minn kif imdorrijin nafuh. Ara, it-tim nazzjonali Brażiljan da qegħdin ngħidu kif qedtilkom l-ewwel hija ġenerazzjoni. Il-Brażil normalment intuża dejjem jilagħbu, il-Brażil ma jilagħbux il-logħba Ewropea, jilagħbu dik li jgħidula ġinga style, hija differenti ħafna inqas tiddefendi, il-ballun dejjem idur jitla' u ġifieri qas tiddefendi. Illum ħafna players marru lejn l-Ewropa u jilagħbu l-logħba Ewropea. Issa, di anke l-aħħar logħba li rajna il-Brażil qed jilagħbu slow. Jiena dik li tinkwitani u l-Brażil jilagħbu slow. Ma jilagħbux fast one two touch dan, jilagħbu l-logħba slow. Id-dar ħabbib tagħna iwa għandu raġun, anke minn nuqqas tal-dan u sewweġġanna Wesley wkoll, ġifieri ħassejnieh il-Wesley l-aħħar logħba naħseb jiena mal-Marokk, imma overall il-Brażil sfortunatament qed jilagħbu slow. Dan it-tim naħseb jiena xorta baqgħu x'avvanza, anke speċjalment f'nofs il-ground, delivery għall-attakk u l-attakk irid jitkellmu bejniethom. Jekk ma jkunx hemm komunikazzjoni bejniethom, il-plejer ċerta biberija waqda li forsi Ancelotti jimla dak il-gap void, hemmhekk imbagħad jibda jirbaħ il-Brażil. Jekk ikollhom laqgħdu l-biberija l-Brażil jiqpatilha, jekk le ma nafx fejn ħanaslu. Tistaqsik ukoll għax nitkellem fuq il-Brażil nara l-kandidat li ma ntażilx João Pedro. Naf li Jiena ħassejta wkoll dik, għax jiena huwa plejer li jiena joġobni ġvien plejer huwa plejer li joġobni. Forsi ma kellux staġun wieħed minn l-aqwa staġuni ma naħseb li se jinħass. Nemmen li bħala striker għandhom għarajt l-striker pur tal-kaxxa għalli Igor Thiago li ovvjament kellu staġun tajf fil-Premier League ngħidu aħna mal-Brentford ġifieri ġi t-tieni top goal scorer. Imma naħseb jiena tinħass ukoll nuqqas ta' João Pedro li nemmen li huwa aktar għalkemm jilgħab anke bħala striker nemmen li huwa jagħtik stil kompletament differenti minn dak li jtik striker tal-kaxxa bħal Igor Thiago. Jiena naħseb li huwa plejer iktar fast, huwa plejer iktar veloċi, kapaċi bil-ballun f'saqaq. Naħseb li nħassina, naħseb li kont kieku jiena ħanejtek naħseb dik is-sorpriża li kien hemm fit-tim li ma telax. Hawnhekk fejn naħseb li kritika l-Ancelotti, forsi ma nafx kif qed tistennija Raven li ħan saqsijilek, però kwistjoni Neymar. Ma Neymar João Pedro biex intażel Neymar mhux iktar pasħajla. Ifimni naħseb kieku jekk Ancelotti ma żilx il-Neymar naħseb kienu jkissru kull memm il-Brażil ġifieri għax Neymar jisu għandu dik jisu kif taqbad tgħid Neymar aktar jisu jagħta support għalkemm illum l-aħħar aħbarijiet li rajna fuq il-Globo huwa kritiku ħafna fuq il-Brażil, huwa stazzjon Brażiljan
dinji li Neymar huwa fit anka l-logħba ta' Ħajti, issa jiddaħlu xi jew le, jew forsi biex iserħuna oħra dik issa fi Ancelotti. Però Neymar naħseb jiena għalkemm huwa plejer tajjeb tekniku xorta ħaqqu biċċa wkoll li jitla' wkoll, però jiena naħseb jiena qiegħed hemm aktar support, anka nistof eċetera, eċetera, anka moralment imħabba il-players, opinjoni, u ovvjament ħad tkun l-aħħar World Cup tiegħu. Ma ninsewx ukoll din World Cup ħajspiċċaw 8 players ukoll kbar, għandek Ronaldo, Messi, Neymar, Van Dijk, għandek il-Kane, għandek il-Modric, għandek il-Memo Ochoa għal-Mexico, ġifieri, imma ovvjament ta' Pedro jiena ħassejta. U ġanna Estevaw, jiena sepp kienu kienu koppja wkoll ġili labu, Pedro u Estevaw fl-imkien imorru tajjeb ħafna, jiena nemmen ħafna l-Brażil ukoll kif toħroġ l-koppja quddiem. Sissa għadna ma rajniex lob brillanti. Għandek id-dek il-gol ta' Vini ġie kreat waħdu, għamlu creationu, ma għandekx dik il-ċerta ħbiberija bejn l-attakers. Jiena sebdak il-nuqqas il-biljon. Daħlina kommenti ieħor jedna Luke Magri li ma nżewġ li nesin ukoll Militaw, Rodrigo kif semmejt int. Mela Militaw, ma semmejniex. Mela, għanna l-Estevaw, nieqes għanna l-Wesley għanna l-Militaw, qed insix li għanna l-Rodrigo wkoll, plejer kbir imweġġa wkoll ilu minn frar baqlu s-Ottubru inġeri dan, ġifieri Rodrigo, fimni mhux plejer ħażin ukoll. Però jiena naħseb jiena dini għalli xtaqt li l-aħħar logħba l-Brażil l-aħħar 10 minuti jiena kont intihom lill-Endrick ukoll, kont nibdel daqsxejn attacker ma' ieħor, opinjoni tiegħi dejjem, għandu l-ħarba tiegħu għadu żgħir irid forsa ġodda friski magna ġdida du żgħir kont intielu l-aħħar 10 minuti. Naħseb iva naqbel miegħek li Endrick kapaċi jkun dak is-super sub li il-Brażil verament kellhom bżonn kontra il-Marok. Qabel ma nagħlqu, din il-ġimgħa għażli tisni 3 logħbiet li ħanarhom jisom jkunu l-akbar logħbiet tal-ġimgħa. Fl-20 ta' Ġunju għandna l-Ġermanja kontra l-Ivory Coast, il-Ġermanja rajnihom kontra il-Curaçao, bir-rispett kollu lejhom ovvjament ħadd gost ħafna nara dak il-gowl ta' draw dieħel li ġifieri kienet waħda mill-isbaħ momenti s'issa tal-World Cup, però ngħidu ma kellhomx opponents li kellhom timijiet Ewropej oħra, ġifieri naħseb se tkun logħba interessanti verament naraw il-Ġermanja xi jsarfu ġo din it-tazza tad-dinja. Dakinhar stess ukoll hemm l-Olanda kontra l-Svezja, l-Olanda għandhom bżonn ta' rebħa wara nemmen dak id-diżappunt kontra il-Ġappun u fit-23 ta' Ġunju nikolli naħseb waħda mill-aqwa in-Norveġġja kontra s-Senegal dak is-super group li hemm hemmhekk. X'tistennew minnhom? Ara jiena naħseb in-Norveġġja hemm ħatkun u naħseb superjuri iktar għas-Senegal. Għalkemm is-Senegal mhuwiex tim Afrikan dawn ma ninsewx li s-Senegal huma kienu finalisti fil-Koppa Afrika. Imma naħseb opinjoni tiegħi naħseb li il-Norwegin daqsxejn iktar aħjar. Rigward il-Ġermanja u Korogaw bħalma kienu dik logħba ma nagħtix kasa hekk. Ara kif il-Korogaw baqgħu żammew dak id-drop bħalma għamlu Capo Verde u hekk. Kellhom dak iċ-ċans kieku setgħu żemmew dak id-drop, ma kienet tkun differenti għall-Ġermanja. Mbagħad fl-ixklu mbagħad mill-penalti li law baqgħu jaqalgħu wieħed wara l-ieħor jiġifieri. Naħseb li l-Ġermanja xorta ħajkollhom logħba wkoll jibsa, apparti ġifieri dan, u l-oħra kienet Holland u Sweden u x'hekk. Eżattament. Jiena naħseb logħba bilanċjata, ifhimni Sweden ukoll marru tajjeb ħafna, ma jfissirx li għax marru tajjeb ħafna jew kellha l-Olandiżi id-design li misħa joħorġulek l-istess. Dak bħalma meta labu mal-Ġappun, il-Ġappun tawhom logħba jien kontent il-Ġappun ituhom logħba faġġabulhom id-draw, ġifieri draw qalbini, jilagħbu jiena naħseb ukoll Olanda Svezja għandha tmur għal-draw, opinjoni tiegħi. Jiena min-naħa tiegħi żewġ logħbiet oħra li forsi wkoll xtaqt li insemmi għalija huma l-Iskozja mal-Marokk, nemmen li se tkun ovvjament l-Iskozja għandhom dik ir-rebħa diġà mal-Ħajti, ma
kienet verament il-bot minn li tkun rebħa konvinċenti. Il-Marokk ovvjament tkellimna ħafna f'dwarhom analizzajnihom kontra l-Brażil ħarġu tajjeb ovvjament. Naħseb jiena se jkunu mistennija li naħseb kważi jitlu favoriti għali għadin, ma nafx x'taħsbu intom, jiena naħseb li l-Marokk kważi għali għadin jitlu favoriti u għandhom bżonn ngħidu aħna għandhom mal-punt jridu jizidu li toħra ġifiri naħseb li tkun logħba li se joħorġu għalija. Minn semmi l-Olanda mal-Iżvezja hija tkun logħba tajba, naħseb li l-Olanda l-istess iridu dawk it-3 punti wara nistgħu nsejħulu jekk jiena għalija huwa ftit mhux diżappunt, ma diżappunt forsi żgħir kontra l-Ġappun, għax il-Ġappun mhuwiex tim huwa tim dixxiplinat ħafna, huwa tim vera dixxiplinat. Imma naħseb l-istennejna li l-Olanda, speċjalment il-Ġappun mingħajr l-istilla tagħhom għalija mitoma, naħseb li forsi stennejna li l-Olanda kienu jissuperaw. Il-Ġermanja mal-Kosta tal-Livorju naħseb ħajtu għam loba, naħseb issa dan huwa l-ewwel test ovvjament kif għandna uffiċjali tal-Ġermanja. Naħseb li Kosta Vorju għandhom tim tajjeb. Nistgħu forsi anke nsemmu tgħidli friendly ma dik il-friendly ta' kontra Franza fej ukoll. Kollox importanti, Kollox importanti. Kollox importanti, eżatt. Imma differenza l-coach ikun irtira fil-friendlies biex jażel it-timijiet. Eżatt. Il-friendlies importanti, għax ngħidu lek għatux kasom, l-għalem mhux tagħtix kasom, dak huwa żball. Eżatt, naħseb li dik, naħseb li ta' min isemmi ġifieri naħseb li juri naħseb jiena anke s-saħħa tat-tim li għandhom. U semmejt ukoll semmejt l-logħba tan-Norveġa mas-Senegal, leħem minn dak il-grupp naħseb li xorta Norveġa huma l-favoriti, l-istess kif għarrejvi, ġifieri għalija naħseb li huma l-favoriti, imma ovvjament issa s-Senegal wara t-telfa kontra Franza iridu joħorġu biex jiksbu dik ir-rebħa. Jiġifieri naħseb li tkun logħba interessanti. Naħseb l-aħħar waħda li xtaqt insemmi jiena hija ta' Spanja ma' l-Arabja Sawdita. Naħseb hija logħba wkoll li issa Spanja ġejja minn dak id-diżappunt kontra l-Cabo Verde. L-Arabja Sawdita naħseb li huma tim li investew, labu logħba tajba kontra l-Urugwaj. Il-players Mux se tkun logħba faċli. Jiena għalhekk nixtieq insemmija di, ġifieri naħseb li il-players tal-Arabja Sawdita kollha jilagħbu fil-lig tagħhom fejn dan il-lig issa ovvjament dawn l-aħħar snin ola fil-livell. Jiġifieri bla ma trid inti jekk inti plejer li qed tilab ma' stilel, nistgħu ngħidu hemm diversi stilel li jilagħbu f'dan il-lig li inti bla ma trid se jkollok tolli l-livell tiegħek biex tkun. Jiġifieri naħseb li din se tkun logħba oħra li jaf ikun hemm sorpriżi, naħseb jaf ikun hemm sorpriża, naħseb mill-logħb li hemm din il-ġimgħa nistenna li forsi din jaf tispiċċa fid-draw. Ma nafx ngħidha minn issa, imma naħseb ma nkunx sorpriż għall-aħħar jekk ikollna ħanejdu hekk Spanja li huma l-favoriti naħseb huma wieħed mit-timijiet favoriti. Ekku, jiena wieħed mit-tim ta' favoriti naraħ ġo final l-Ispanja nammetti. Però llum tant kemm daw il-players, daw it-timijiet jgħidulhom underdogs, dark horses għajdulhom li tridu. Illum il-ġurnata fejn daw l-istilel ta' timijiet, illum kulħadd itib logħba. U laqqas tista' tbassara, ġifieri, però l-Arabja Sawdija ma naħsibx li ħajħalluha lixxa lil Spanja, naħseb naraħħa draw. Naħseb jekk iġibu draw bħal mamlu Capo Verde, naħseb jiena hekk baqgħu l-istess ngħidu aħna hekk, jew bħal mamlu il-Democratic Republic of Congo mal-Portugal, naħseb dak jibqgħu jżommuh. Semmu li l-Arabja Sawdita kienu l-unika tim li żammew l-Arġentina draw fl-edizzjoni tal-2022. Fejn l-Arġentina marru, Rapulo, skużani, Rapulo, wieħed. Mela, kienu Rapulhom 2-1, mela. L-ewwel logħba kienet l-ewwel logħba. L-ewwel logħba. Jiġifieri mhix tim li taqtaħħom il-barra. U ma ninsewx
Ma ninsew naħseb ukoll mbagħad naħseb jiena Spanja mbagħad ikollhom bżonn naħseb dik l-aħħar logħba u jekk m'iniex sejjer żball meta il-Portugal ovvjak ikorreġuni għax m'iniex m'għandix l-istatistika qudiemek il-memorja tieni tajba l-Portugal meta kienu rebħu l-Euro Cup kienu dak kienu tim li kienu kwalifikaw mill-grupp bħala wieħed minn dawk li ġew fit-tielet post jekk m'iniex sejjer żball u spiċċaw kienu rebħu għal Eurocup. Ma neskludix li ikun hemm xi ħaġa simili. Ifimni għadu kmini biex tbassar daw it-timijiet u qegħdin jikbru u kibru sewwa kietu l-ogħba kulħadd, kważi għadu kmini għala vorja wasalna s-sattini logħba, din naraw it-tieni logħba, issa mill-gruppi xorta ngħidlek jiena xorta diffiċli għal prediction ġifieri. Rajn għandek raġun fil-fatt għax il-lobit tagħhom fil-Euro Cup tal-2016 il-Portugal spiċaw draw ta' wieħed kontra l-Iceland, xejn kontra l-Awstrija u 3-3 kontra l-Ungerija. Jiġifieri eżattament rajja li bit-tielet post spiċaw rebħu din l-edizzjoni. Xi kummenti finali? Ġa jina fissem sħabi tal-komitatu jina mit-torsi ta' Brażilera Malta nirringrazzjakom ta' l-opportunità li tajtuna, supporters Maltin tal-Brażil, ġifieri bħalna idħlu fil-Facebook page tagħna torsi ta' Brażilera Malta ħallulna messaġġ ma kammirti tħol membru tesserat magħna ġifieri bil-qalb kollha u naraw ukoll kif immorru aħna kburin li aħna Maltin, dak kaf l-innu tat-torsi ta' Brażilera Malta għandna l-innu diska kantata bil-Malti minn Mirjam Kristin Borġ kburin li aħna Maltin supporters tal-Brażil għax aħna dejjem Maltin, kull fejn dejjem ġarret il-bandira Maltija, ovvjament. Imma ovvjament kulħadd ikollu il-tim favorit tiegħu aħna nawguraw il-wirjiet il-viżivi tajba l kulħadd fissem kulħadd ovvjament u jalla l-aqwa tim jirba'. Grazzi ħafna. Grazzi lilek Raven. Rajn forsi kummenti finali? Nirringrazzja lilek Wayne tal-opportunità Raven tad-diskussjoni tassew interessanti ovvjament li kellna. Issa naraw issa naħseb din il-ġimgħa se nitgħallmu ħafna aktar affarijiet, naħseb se tkun ġimgħa importanti għal diversi timijiet dawk li ma kisbux il-punti li xtaqu fl-lower round. Jiġifieri naħseb issa din il-ġimgħa jisu fej se naraw li titlaqs jew ngħid jiena din it-tazza tad-dinja. Jiġifieri wara lower round dejjem ikun hemm forsi daw il-ftit sorpriżi ngħidu hekk semmejna tasta l-aħħar edizzjoni kien hemm dik tal-Arġentina u l-Arabja Sawdija li kienu rebħulhom. Dak dejjem ikun lower round. Issa t-tieni round huwa dak ir-round għalija li jibda jgħod sew u naraw verament it-timijiet fiex qegħdin. Jiġifieri nittamaw li jkollna iktar ġimgħat ta' futbol tajjeb u biex aħna dilettanti ovvjament ikunu nistgħu nieħdu gost insegwu edizzjoni oħra. Grazzi Ryan, grazzi Raven, żona mondjali jirritorna fi-26 ta' Ġunju fejn niddiskutu mit-tieni rounds tal-logħob li kellna f'din l-edizzjoni. Grazzi tal-li segwejtuna u narawkom għall-li jmiss.